Nilqa' miegħi lill-Dottor Alfred Sant, kap tad-delegazzjoni tal-Partit Laburista fil-Parlament Ewropew. Kif tafu kull 15 Dottor Sant iżomm l-appuntament magħna, insellimlek Dottor ġajna ltqajna. Ġajna ltqajna, nsellimlek. Insellimlek. Ninsabu f'nofs Novembru u fl-aħħar ġranet bdiet tiffunzjona l-Kummissjoni ġdida immexxija minn Jean-Claude Juncker. X'qegħdin nistennew li tagħmel il-Kummissjoni ġdida, xi sfidi se jkollha qudiemha? L-aqwa sfida naħseb jien biex ma ngħidx l-aktar waħda li bil-forsi rridu jagħmlu xi ħaġa fuqha hija l-isfida ta' kif l-ekonomija tal-Ewropa se titlaq, se terġa' tibda tirranka. Għax hemm mhux ekonomiji li waqgħu lura, hemm mhux ekonomiji li mhux qed jiġġeneraw biżejjed impjiegi, u hemm mhux ekonomija fejn l-istaġnar qed jinħassew. In-numru ta' żgħażagħ u ta' ħaddiema bla impjieg baqa' esaġeratament kbir, rekord għall-Ewropa, u l-investimenti li wieħed kien jistenna ma tfaċċawx għadhom. Fil-bidu ta' din is-sena kienu qed jaħsbu li l-ekonomiji se jitilqu ftit, se jibdew jirrankaw. Kienu ġa qed jgħidu li din ir-rankatura hija fraġili, ma tistax tkun sostnuta x'aktarx, u effettivament dak li ġara. Fis-sajf bedew jidhru sinjali li l-ekonomiji l-kbar Ewropej, inkluż l-Ġermaniża, qed jaqgħu lura mifrok jimxu l-qudiem. Dak li kienu qed jaħsbu li se jikbru, ma kibrux u mhux qed jikbru qas kemm mistenni. U l-istess ħaġa qed jarawha għas-sena d-dieħla illi toħloq perspettivi koroħ. Issa allura l-Kummissjoni Ewropea x'tista' tagħmel f'din il-ħaġa. Il-poteri tagħha huma kbar ma fl-istess ħin huma żgħar ukoll ma tantx tista' taqbad bakketta maġika u tmexxi l-affarijiet il qudiem. Ħafna affarijiet jiddependu fuq kif jagħmlu l-Istati membri wkoll fl-ekonomiji tagħhom. Kontroversja li kien hawn sa issa sa dal-aħħar snin kienet x'inhu l-aktar importanti? Illi l-gvernijiet iżommu l-budgets tagħhom li ma jkollhomx ħofor fihom, jew li jkun hemm rankatura ekonomika ġdida b'investiment ġdid. U kien qed jintqal għal snin sħaħ. L-aktar ħaġa kruċjali u importanti huwa illi ma jkunx hemm ħofor akbar li l-ħofor fil-budgets tal-gvern jitnaqsu. Għax hekk jitnaqsu dawk il-ħofor, il-flus jibdew jinfetħu aktar, jibdew kull hemm aktar investimenti, tirranka l-ekonomija u il-qat jonqos. Imma din ħaġa għamluha u ma seħħx tkabbir ekonomiku. Il-qat baqa' qawwi u l-ekonomija ma kibrux. Allura issa kibret l-aħħar sentej aktar u aktar. L-idea li ma nistgħux nibqgħu sejrin hekk li hemm bżonn illi l-gvernijiet jerġgħu flok jibqgħu jissikkaw iċ-ċinturin jiftħu. Ħalli jkunu huma li qed imexxu fondi ġodda, investimenti ġodda. U l-kontroversja waslet tali punt issa li il-President il-ġdid tal-Kummissjoni Ewropea Juncker weda l-Partit Soċjalista fil-Parlament Ewropew, ma weda lil kulħadd effettivament, illi sa l-miliet li ġej ikun vara inizjattiva li biha jinħolqu 300 biljun ta' euro illi jkunu għad-dispożizzjoni fit-3 snin li ġejjin għall-investimenti ġodda, għall-proġetti ġodda. Proġetti ġodda pereżempju fil-qasam tal-computers, fil-qasam tat-toroq, fil-qasam ta' investimenti ta' żgħażagħ biex ir-rota ddur aħjar. Biex mill-investiment li jsir, is-settur privati hu aktar inizjattiva, hu aktar fiduċja u jibda jinvesti wkoll. U naħseb li l-akbar sfida li se jkollha quddiem għall-Kummissjoni l-ġdida illi qed nistennew naraw issa kif wasalna diġà f'nofs Novembru. Sa xahar u ġimgħatej oħra l-aktar sal-miliet, Jean-Claude Juncker u l-Kummissjoni tiegħu se jkunu qed jgħidu se nagħmlu hekk, se nagħmlu hekk biex nimmartellaw daw 300 biljun, mhux ċajda 300 biljun euro, nimmartellawhom nibmobilizzawhom nġibhom flimkien u mbagħad intelquhom fi proġetti ġodda. Il-Kummissjoni waħedha ma tistax tagħmilha din ħaġa, tieħu l-inizjattiva hi trid tiġib magħha l-istati membri li mhux kollha jaqblu, għax il-Ġermanja pereżempju ma tantx hija entużjasta fuq din l-istorja, dejjem tajt l-importanti hu li ma nħallux il-ħofor jiżdiedu fil-budgets tal-gvernijiet. Għax imbagħad l-investiment jiġi waħdu, sa issa ma ġiex waħdu l-investiment. Allura l-akbar stennija mill-Kummissjoni ġdida ta' Jean-Claude Juncker hija jekk isir nexxiela timmobilizza daw il-fondi, tagħmel dal-proġetti ġodda, ħa naraw mbagħad jekk jirnexxilix tirranka l-ekonomija li hija ħaġa l-ekonomija Ewropea li hija ħaġa kruċjali li ssir x'ma jistax ikun daqstant ħaddiema u daqstant żgħażagħ jibqgħu bla impjieg. Aw Malta ma tantx ħassejnija sa issa dil ħaġa. Imma aħna qegħdin parti mill-Ewropa u dak li
joħloq problemi hemmhekk, eventwalment jista' joħloq problemi għalina wkoll. X'qed inkellmek fuq il-banek. Mill-4 ta' Novembru ta' din is-sena 120 bank f'diversi pajjiżi ta' l-Unjoni Ewropea tpoġġew taħt osservazzjoni mill-Bank Ċentrali Ewropew. Anki f'Malta hemm 3 banek jidhirli li qegħdin ikunu segwiti mill-Bank Ċentrali Ewropew. Il-għala sar dan. Dina kienet parti mill-mod kif l-Unjoni Ewropea, speċjalment iż-żona tal-Euro, rat kif se tilqa' kriżijiet li kellha żona tal-Euro fl-aħħar 4 snin, 5 snin. Infakru li effettivament waħda mill-problemi kbar kienet li kienu numru ta' banek Ewropej kienu se jfallu. Daħlu l-gvernijiet tagħhom biex iżommuhom fil-wiċċ u ġara mbagħad il-gvernijiet bdew jirrokkaw. Għax tant kellhom joħorġu flus biex iżalvaw il-banek, il-ħofra tal-budgets tagħhom kibret u bdew jitilfu l-fiduċja fihom l-investituri. Allura mbagħad il-problema trasferit ruħha mill-banek għall-gvernijiet u għall-istati. Allura parti mill-soluzzjoni għal dil-kriżi beda jintqal u mbagħad kien bil fuqha għandha tkun di illi tidħol fiż-żona tal-Euro għaqda bankarja. Ġifieri il-banek ma jibqgħux jitqisu biss bħala banek nazzjonali, ma jitqisu bħala banek Ewropej u jkun hemm kontroll Ewropew fuqhom. Kontroll Ewropew fuq żewġ lati, il-kontroll li jiġu sorveljati l-operati tal-banek. Ġifieri fejn qabel kienu l-awtoritajiet nazzjonali biss, il-Bank Ċentrali ta' dak il-post li jimmonitorej sorvelja il-banek ta' pajjiżu. Issa jkun hemm awtorità ċentrali waħda għall-Ewropa kollha, għaż-żona tal-Ewro kollu, illi tħares li l-banek kollha ta' ċerta importanza mal-Ewropa kollha. U iddaħħal allura mbagħad standards ta' tmexxija ta' kif jridu jitmexxew daw il-banek li jkunu l-istess minn pajjiż għal pajjiż. U effettivament dina li qed jiġri bħalissa u daw dal-aħħar sentej bdew iressqu u jagħmlu dawn il-passi. Minn Malta 3 banek li mitqisa bħala banek ta' importanza li daħlu taħt il-kappa ta' sorvelja tal-Bank Ċentrali Ewropew. Illi allura qed jiżgura fuq bażi Ewropea li l-istess standards ta' tmexxija jinżammu. U wkoll illi ikun jista' jqabbel x'inhu għaddej minnaħa għall-oħra taż-żona tal-Ewro mhux daqqa titħassarlu parti u mbagħad it-taħsir huma kullimkien. Parti oħra mill-laqda bankarja se tkun diju u qiegħda tkun diju wkoll li qed tinħallu awtorità oħra fuq bażi Ewropea bil-fondi tagħha li jiġu minn ħlasijiet li jagħmlu l-banek Ewropej kollha. U din l-awtorità mbagħad jekk bank jasal biex xifer tidħol fuqu tagħtih l-għajnuna li għandha tagħtih u tagħmlu l-kundizzjonijiet mbagħad biex ikun jista' jerġa' jirpilja. U allura din se tkun miżura ġdida li qed isseħħ maż-żona tal-Ewro maħsuba biex ma jerġax jiġri kif ġara kif għandna ftit ta' snin ilu illi l-gvernijiet ikollhom jitlu biex isalvaw il-banek u minflok waqt li jisalvawhom ikunu se jerqu huma wkoll. Dik hija problema illi l-għaqda bankarja qed taħseb biex tipprova ssolvi. Xtaqt però nitkellem jak iktar dwar il-qatt fil-pajjiżi ta' l-Unjoni Ewropea, speċjalment il-qatt fost iż-żgħażagħ. X'inizjattivi qed tieħu l-Unjoni Ewropea biex toħloq il-kundizzjonijiet meħtieġa biex jiżdied l-opportunità ta' xogħol għaż-żgħażagħ Maltin u għaż-żgħażagħ fl-Ewropa? Dina kienet u għada problema li l-Unjoni Ewropea sissa ma rnexxilix issolvi. Il-problema tal-qatt kif għadna kemm għadna wkoll mhux biss ippersistiet imma kibret. F'ċerti pajjiżi taż-żona tal-Ewro saret astronomika, naħa tal-Greċja, naħa tal-Portugallu sa aktar ma jiddiżmin anke fi Franza pereżempju. Imbagħad hemm il-problema tal-prekarjat illi taffettwa wkoll ħafna impjiegi żgħażagħ fis-sens li biex jisibu impjieg ħafna żgħażagħ qed ikollhom jaċċettaw kundizzjonijiet illi qabel żgur ħadd ma kien ħares lihom. Bla ebda forma ta' protezzjoni, bla ebda forma ta' għajnuna biex ikunu jistgħu jitħarġu aħjar u anki bla ebda forma ta' sigurtà. Ilna nitkellmu ħafna fuq dil ħaġa, l-istati membri ppruvaw jagħmlu ħafna miżuri biex jgħinu illi jkun hemm aktar ċansijiet opportunitajiet ta' żgħażagħ u fuq bażi tal-Unjoni Ewropea kollha kemm kien twaqqaf daqsentej ilu programm ta' garanzija ta' impjiegi għaż-żgħażagħ illi smajna dwaru kemm il-darba kien immuttat bil-kbir mill-Partiti Soċjalisti, ġew votati biljuni ta' fondi għalih, ma frankament ma tantx qed jagħti riżultati. Effettivament il-proġetti illi ġew identifikati ma kinux daqstant tajbin f'ċertu pajjiżi.
f'pajjiżi oħra ma tantx twettqu tajjeb, f'pajjiżi oħra baqgħu lura milli jimplementawhom. Allura il-proġett kollu ta' garanziji ta' impjiegi għaż-żgħażagħ ħalkemm ġie mbuttat anke mill-partiti soċjalisti differenti sa issa ma ħallix riżultati konkreti. U allura aktar u aktar qed dal-interess fil-proposti ta' se jagħmel Juncker, il-President il-ġdid, għal programm ta' 300 biljun euro fondi ġodda, għax il-ħsieb se jkun dan illi daw il-fondi ġodda jintużaw ukoll bil-kbir għal bżonnijiet tal-impjiegi taż-żgħażagħ. Imma il-problema tibqa' dejjem li jista' jkollok fondi kemm trid bil-fondi mhux bil-forsi toħloq proġetti. Jekk ma jkollokx proġetti li huma worthwhile, li huma tajbin, li huma sewja, inutli jkollok il-flus għax bil-flus biss ma timxiex il-qudiem. Mela flus u proġetti. U din hija xi ħaġa li sa issa l-Ewropa qed ikollha problemi kbar biex issolvi. Xtaqt li finalment nitkellmu ftit illum dwar il-Ġermanja. Il-Ġermanja huwa wieħed mill-pajjiżi meqjusin il-kbar ta' l-Unjoni Ewropea. Fl-antik kien jingħad li jekk il-Ġermanja tagħtas l-Ewropa kollha tieħu rieħ. Osservaturi finanzjari qegħdin jinnotaw li l-Ġermanja tista' wkoll tiffaċċja riċessjoni. Veru dan? X'impatt jista' jħalli jekk dan hu veru fuq il-kumplament tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea u Malta kif tista' tiġi affettwata f'dan il-kuntest f'każ li l-Ġermanja wkoll ikollha riċessjoni. Riċessjoni tfisser l-ekonomija mflok timxi l-qudiem tiġkien tonqos. Ma naħsibx li daqshekk perikolu għalissa lanqas illi ikun hemm riċessjoni fil-Ġermanja, daqskemm li l-ekonomija tagħha ma tikbirx jew tikber ftit ħafna anqas milli kienet mistennija tikber. Illi joħloq problemi kbar għall-bqija tal-Ewropa għal din raġuni, illi fl-żona tal-Euro hemm 4 ekonomiji kbar. Hemm il-Ġermanja, hemm Franza, hemm l-Italja u mbagħad Spanja. Spanja qed tirpilja ftit imma ddiet minn riċessjoni kbira, qawwija ħafna. L-Italja tinsab hi wkoll f'riċessjoni u Franza wkoll mhix sejra tajjeb. Ġifieri jekk anke l-Ġermanja taqa' lura mbagħad inkunu qegħdin f'sitwazzjoni fejn il-tren minflok jimxi l-qoddim għall-anqas bil-lokomotiv tal-Ġermanja jibda jistaġna kompletament. Fil-Ewropa wkoll ġrat xi ħaġa li ħadd ma kien jistenna qabel. Minflok il-prezzijiet qed jolew, il-prezzijiet qegħdin kważi jonqsu. Stajla mhux tajjeb li l-prezzijiet jonqsu. Le mhux tajjeb ta' għax meta l-prezzijiet jonqsu, ħafna nies jibdew jistennew li jonqsu aktar qabel jixtru. Fejn meta jkollok qoli tal-prezz, iġri jixtri qabel jola l-prezz. Meta il-prezz ikun nieżel, nies jgħidu stennew ftit ieħor jenżel ftit ieħor u ma jixtrux. U allura aktar l-ekonomija tibda timxi bil-mod. Ikollok ġamjar. Ġamjar għax jekk inti kont se fuq karozza tajli ħan nixtriha 3 xhur oħra jkun żejn żgur aktar il-prezz. U din xi ħaġa li qed tinfirex maż-żona euro mal-Ewropa. Il-Ġermanja wkoll maqbuda fiha din il-ħaġa. U allura bażikament il-problema hi kif jistgħu iħajru lin-nies u jħajru l-imprizi jonfqu aktar, jixtru aktar. Għax inkellek ma tixtrix, mhux se jkollokx mhux se jinbijaw ix-xogħol tal-fabriki, mhux se ddur ir-rota aktar tiddur bil-mod. U effettivament li qed jiġri allura huwa da fil-Ġermanja. Dis-sena il-Ġermanja kienet se tgħid isma' aħna rnexxielna li bbilanċjaw il-kotba. Jiġifieri id-dħul tal-Gvern Ġermaniż se jkun daqs il-ħruġ tal-Gvern Ġermaniż. Laqgħet jagħmel telf u laqqas qed jagħmel liħ, imma rnexxielu jibbilanċja l-kotba. Ħaġa li ħadd s'issadu ma rnexxielu jagħmel. U waslu biex jagħmluha dis-sena. Kun qed jippjanaw il-Ġermaniżi li se jagħmluha s-sena d-dieħla, se jagħmluha dis-sena, misa għamet kontroversja sħiħa. Għax issa qed jintqal isma' x'inhu l-aħjar? Illi tibbilanċja l-kotba jew li ddawwar ir-rota aktar. U qed ikun impressjoni kbira fuq il-Gvern Ġermaniż biex jinsa din l-idea li jibbilanċja l-kotba u jinvesti aktar, joħorġ il-flus ħaj jinvesti. Waħda mill-problemi li hemm fil-Ġermanja, pereżempju, jintqal li l-infrastruttura, ġifieri t-toroq, it-trenijiet, ma sarx investiment biżejjed fuqhom, għax tfaddal billi ma tonfoqx, jekk ma tonfoqx fuq it-toroq, jekk ma tonfoqx fuq it-trenijiet, daw se jispiċċaw mbagħad antikali, antiki. Allura hemm kurrent qawwi, kontroversja qawwija għaddejja. Isma' ejja ninsew ftit din l-istorja tal-bilanċjaw il-budget u minflok noħorġu aktar flus u jkollna deficit
imma qed noħolqu proġetti ġodda ta' infrastruttura, ta' toroq, ta' trenijiet, illi mbagħad irrendulna aktar. U din hija kontroversja illi ma tikkonċernas biex il-Ġermanja, ma tikkonċerna lil pajjiżi kollha ta' żona euro. Irridu illi l-Ġermanja u jaqblilhom li l-Ġermanja qed iddawwer ir-rota tagħha bil-kbir ħalli huma jdawruha magħhom. U xi ħaġa li se nisimgħu ħafna dwarha fil-ġimgħat li ġejjin u fix-xhur li ġejjin nistenna. Grazzi Dottor Sant, jekk kellha rrid nintaqgħu darb'oħra. Jidilli nintaqgħu fis-26 ta' Novembru issa. Xahar qabel il-miliet. Xahar qabel il-miliet. Bejwieħed u ieħor. Grazzi ħafna. Grazzi lilek. Grazzi lil Dottor Alfred Sant, il-kap ta' delegazzjoni tal-Partit Laburista fil-Parlament Ewropew. Ibqgħu magħna, kalamita ikompli.